prinċipali ta' dar tipika Maltija tagħti idea tal-istil li hemm ġewwa. Ħafna mill-bibien huma magħmula mill-injam tal-aħmar b'saħħtu biżżejjed tal-elementi tat-temp Mediterranju u miżbuf f'kulur skur li jikkumplimenta mhux biss il-faċċata iżda wkoll l-ambjent tal-madwar. Xbajt kulħadd jistenna kelma ta' ġid, forsi neħilsu mit-taħwit. Ejdli kif se naħħaq ma dal-ġen, imma l-proxmu għandek żgurten. Int paċenzjuż, fajjel grazzjuż, u bnina komplimentus. Daxxi kurjuż, wara jkazzus, għax donna trida tal-gustus. Ilallu ngħid kif fis-sajt għażbis kont indunajt. Basta li ħbieb biddilt il-ħsieb, jisna storja f'xi ktieb. Ilallu ngħid, tittalġu ngħid, spjegali x'inti tajt. Moħħok qed tħoss biex paradoss, tal-kliem ħanibqa' nos. X'biċċa issa ġrat li fimt ħażin, kollu torta tambollin. Ara ħan ispara ngħid il-verità, xejn nisbaħ mill-onestà. Kemm ġejt gergir qisu ftaħir, niskanta b'dal-aġir. Trida ta' kbir f'moħħok hemm tir, biex nevita kont ma tir. Ilallu ngħid kif fis-sajt għażbis kont indunajt. Basta li ħbieb biddilt il-ħsieb, jisna storja f'xi ktieb. Ilallu ngħid, tittalġu ngħid, spjegali x'inti tajt. Moħħok qed tħoss biex paradoss, tal-kliem ħanibqa' nos. Xemm mistur lest fil-ġejjin ħlont, ċajt blidejn xejn mhu xejn għalina tnejn. Jiġri x'jiġri ħassibni jien. Il-ħolm qatt ma jintemm. Ilallu ngħid kif fis-sajt għażbis kont indunajt. Basta li ħbieb biddilt il-ħsieb, jisna storja f'xi ktieb. Ilallu ngħid tittalġu l-ħajt, Spjegali x'inti tajt. Ilallu Moħħok qed tħoss biex paradoss, tal-kliem ħanibqa' nos. Ilallu. Grazzi.